Ta' kull sena l-istudenti ta' ċentru agrarju ta' xjenza tal-annimali tal-MCAST jimpenjaw ruħhom fi proġetti li jvarjaw minn sistemi agrari tamir tal-annimali kif ukoll sistemi awtomatiċi biex jitimaw l-annimali. Student għamel esperiment fuq tipi differenti tilma li jista' jintuża l-irrigazzjoni. Aħna għamilna esperiment bi 3 tipi differenti tal-ilma li huwa l-ilma ta' Sant'Antnin, dak li jiġi trattat l-antik biex niftiemu, l-ilma tal-borehole, ġifieri l-ilma ta' taħt l-art, il-groundwater, u żajna wkoll new water, reclaimed water jew bħalma magħruf ta' reverse osmosis li ħajġi fis-seħħ dal-waqt li ħajjingħata tal-bdiewa. Issa aħna għamilna fuq il-pastart u dis-sena komplejna fuq il-ħass. Ir-riżultati kienu veru simili u ta' reverse osmosis jiġifieri kemm fil-biomass, kemm fit-taste u kemm fix-shelf life kien superjuri tista' tgħid. Esperimenti bħal dawn waslu biex kienu applikati fuq livell ferm akbar minn hekk u li qed jintużaw mill-bdiewa. Pratikament dal-ilma huwa ħafna ta' benefiċċju għalihom, speċjalment għal dawk il-bdiewa li għandhom ilma insibuh mielaħ conductivity għolja. Għax dal-ilma ħajkun conductivity baxxa ħafna tajjeb għal crops għal pjanti kollha. Ma jonqos ukoll il-bejħ ta' annimali mrobbija f'irtietet lokali kif ukoll l-aqwa ħxejjex u frott maqtwajn mill-għeliqi li jipprovdu l-aqwa tomiet u kuluri mediterrani. Il-ġimgħa filgħodu l-Ministru Evarist Bartolo, Segretarju Parlamentari Rodri Galdez żaru din l-esebizzjoni u esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal mod ta' kif dawn iż-żgħażagħ qed jixprunaw ideat u sistemi ġodda biex jinkisbu riżultati iktar b'saħħithom fil-bidja u trobbija tal-annimali. Il-Ministru Evarist Bartolo faħħar lill-istudenti li daħlu f'din l-istituzzjoni biex isiru professjonisti fuq sma vari u insista li m'hemm xejn ħażin l-istudenti jaqbdu din il-linja għax pajjiżna jeħtieġ dawn ix-xogħlijiet ukoll. Tkellimna ma' student li għammar il-fnik u li biħsibu jkompli din il-karriera. Hawnhekk jien issa tħalt level 4 first year ħanitla second year u jien ħankompli sa' degree biex inkun issa nsir veterinary assistant u l-qudiem forsi nitla barra u nkompli bħala studju tiegħi bħala tabib tal-annimali. Intant din l-esebizzjoni se tkun miftuħa sa' 6 ta' filgħaxija matul il-ġranet tas-Sibt u l-Ħadd.